Il-pjan tal-kupru u reżiljenza ta' Malta b'fondi Ewropej intbat formalment lill-Kummissjoni Ewropea biex fix-xahrej li ġejjin issir l-evalwazzjoni tiegħu u tingħata l-approvazzjoni biex jiġi implementat. F'konferenza tal-aħbarijiet mis-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej, Stefan Zrinzo Azzoppardi, ġie spjegat kif b'nefqa ta' 345 miljun euro se jsiru 17 il-proġett u inizjattivi imsejsa fuq 6 oqsma ewlenin. L-ewwel mira hija li l-binjiet f'pajjiżna fosthom l-isptarijiet ikunu sostenibbli b'investiment ta' madwar 78 miljun euro. Dan se jwassal biex tinħoloq strateġija favur enerġija nadifa bilan li l-bini kollu ikun dekarbonizzat sal-2050 u li l-maniġġjar tal-iskart ikun effettiv b'sistema ta' governanza b'saħħitha se jitranġaw ukoll l-iskejjel biex ikunu ħilsa mill-karbonju. It-tieni mira hija dik li ttejjeb il-kwalità tal-ħajja b'investiment ta' 111 miljun euro. Dan se jsir b'investimenti fit-trasport pubbliku u skemi tgħottijiet lill-individwu u negozju biex jikber l-użu tal-vetturi elettriċi, inklużi il-muturi u r-roti. It-tielet priorità se tintlaħaq b'investiment ta' 55 miljun euro sabiex tissaħħaħ ir-reżiljenza tal-ekonomija Maltija kemm għal kompetittività domestika kif ukoll għal dik fis-swieq internazzjonali. Dan se jsir b'investimenti fis-sistema tal-informatika tal-Gvern, aktar diġitalizzazzjoni u modernizzar fl-amministrazzjoni pubblika. Ir-raba' priorità hija biex tissaħħaħ ir-reżiljenza tas-sistema tas-saħħa b'investiment ta' madwar 50 miljun euro. Dan se jsir billi jitwaqqaf ċentru tad-demm ġdid u iżjed speċjalizzat u se jiġu introdotti teknoloġiji ġodda fosthom investiment fiċ-ċentru ġdid tal-outpatients. Il-ħames mira hija li tissaħħaħ il-kwalità tal-edukazzjoni f'pajjiżna b'investiment ta' 41 miljun euro. Dan se jwassal biex aktar studenti ikomplu jistudjaw u titwettaq sistema ta' monitoraġġ effettiv tal-politika edukattiva. Is-sitt mira hija t-tisħiħ tal-qasam istituzzjonali b'investiment ta' 10 miljun euro. Se tissaħħaħ il-kapaċità fil-qafas istituzzjonali fil-ġrieda kontra l-korruzzjoni billi titwettaq l-Istrateġija Nazzjonali kontra l-Frodi u l-Korruzzjoni. Ukoll f'dan il-qasam se tkompli ssir id-diġitalizzazzjoni fil-qrati biex ikunu iżjed effettivi. Malta se tkun qiegħda tolqot il-miri ewlenin b'mod pożittiv ferm. L-ewwel nett dan huwa pjan li nistgħu nqisuh ambjentali għaliex madwar nofs l-nefqa ta' dan il-pjan se jmur għal skopijiet ambjentali, kif ukoll se nkunu qegħdin neċċedu dak li kienet il-mira diġitali għal fil-waqt li l-Kummissjoni Ewropea talbitna l-investu mhux inqas minn 20% se nkunu qegħdin ninvestu madwar 26%. U bekk ukoll se nkunu qegħdin naraw li jkollna qalba b'saħħit aktar diġitali. Fuq Twitter, il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen qalet kif il-Kummissjoni rċiviet il-pjan tal-Gvern Malti li fost l-oħrajn jinvolvi trasport sostenibbli u d-diġitalizzazzjoni tal-amministrazzjoni pubblika.